Inselmilkom. Illum il-ħamis 17 ta' Diċembru nilqakom għal din il-Quddiesa u r-Rużarju mmexxija minn Dun Karlo Kallija li ġie ordnat saċerdot 5 snin ilu. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu min huma l-antenati ta' Ġesu u li t-twelid ta' din it-tarbija jgħidilna San Mattew huwa dak li Iżrael ilu jistenna għal 2000 sena. Mulej, inti li sirt bniedem bħalna, għamel li ngħixu dan il-jum fuq l-eżempju tiegħek. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum is-salmista juża dan il-kliem. Il-mulej ħares id-dritt tal-imsejknin tal-poplu issalva l-fqajrin. Ejjew nagħmlu dan il-kliem tas-salmista, il-kliem tagħna wkoll, ejjew nersqu lejn il-mulej fil-bidu ta' din l-Ewkaristija b'dan il-kliem. Aħna u narfu li aħna msejknin, aħna li narfu li aħna f'qajra u għandna bżonn is-salvazzjoni tal-mulej Ġesu. Għalhekk ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lill-mulej il-ħniena u l-maħfra tiegħu. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħniena. Mulej ħniena. U jħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, int ħlaqt il-bniedem u fdejtu, int rid li ibnek isir bnieden minn li baqa' dejjem verġni. Fil-ħnina tiegħek ilqat talb tagħna biex ibnek il-waħdini li sar bniedem bħalna jagħtina sem fin-natura tiegħu ta' Alla. U li hu Alla u li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Dak iż-żmien Ġakob sejjaħ lil uliedu qalilhom: Inġabru u isimgħu u li Ġakob, għatu widen lill-Iżrael missierkom. Ġuda, int lilek ifaħruk ħutek, idek fuq ras l-edewwa tiegħek u quddiemek imilu wlied missierek. Int ferħ tal-jun, o Ġuda, inti ibni mill-priża tila. Bħal il-jun imkennen, mimdud bħal mart l-jun, min se jqajmek. Ix-xettru minn Ġuda ma jitneħħix u l-ħatar minn bejn riġlejh sakemm iġibulu l-ħaraġ u minnu l-ġnus jisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Assam ngħidu flimkien tħaddar fiehmu l-ġustizzja u s-slim, tħaddar fiehmu l-ġustizzja u s-slim. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan, biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Tħaddar fiehmu l-ġustizzja u slim. Jinżel mill-muntanji slim lil poplu, tinżel mill-għoljiet il-ġustizzja u jħares id-driq tal-imsejknin tal-poplu, isalva l-fqajrin. Tħaddar fiehmu l-ġustizzja u slim. Tħaddar fiehmu l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Issalta minn baħar sa baħar u mixmara sa truf l-art. Tħaddar fiehmu l-ġustizzja u slim. Ismu jibqa' jissemma l-dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx. Bih jitbirku l-ġnus kollha tal-art, il-popli kollha jsejħulu ħieni. Tħaddar fiehmu l-ġustizzja u slim.
O erf tal-oli li tqassam kollox bil-qawwa u l-ħlewwa, ejja għallimna triq il-għaqal. Il-mulej ma'kom. Kon, Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. il-glorja lilek mulej. Ktieb in-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abram. Abram nissel lil Iżak, Iżak nissel lil Ġakob, Ġakob nissel lil Ġuda u lil Ħutu, Ġuda nissel lil Fares u lil Zaraħ minn Tamar. Fares nissel lil Hesron, Hesron nissel lil Aram, Aram nissel lil Aminadab, Aminadab nissel lil Naħson, Naħson nissel lil Salmon, Salmon nissel lil Boaz minn Rahab, Boaz nissel lil Obed minn Rut, Obed nissel lil Ġesse, Ġesse nissel lil David is-Sultan. David nissel lil Salamun mill-mara ta' Urija, Salamun nissel lil Roboam, Roboam nissel lil Abija, Abija nissel lil Asa, Asa nissel lil Ġozafat, Ġozafat nissel lil Ġoram, Ġoram nissel lil Użija, Użija nissel lil Ġotam, Ġotam nissel lil Ahas, Ahas nissel lil Heżekija, Heżekija nissel lil Manassi, Manassi nissel lil Amon, Amon nissel lil Ġożija, Ġożija nissel lil Ġekonija u lil Ħutu, kien żmien l-eżilju f'Babilonja. Wara l-eżilju f'Babilonja, Ġekonija nissel lil Salatjel, Salatjel nissel lil Zorobabel, Zorobabel nissel lil Abihud, Abihud nissel lil Eljakim, Eljakim nissel lil Azor, Azor nissel lil Sadok, Sadok nissel lil Akim, Akim nissel lil Elihud, Elihud nissel lil Elazar, Elazar nissel lil Mattan, Mattan nissel lil Ġakob, Ġakob nissel lil Ġuseppi, ir-raġel ta' Marija, li minna twieled Ġesu li jsejħulu l-Messija. Mela n-nisel kollu kien minn Abram sa David 14 il-nisel, minn David sal-eżilju ta' Babilonja 14 il-nisel, u mill-eżilju ta' Babilonja sal-Messija 14 il-nisel. Il-kelma tal-mulej. Lilek Kristu. Aħna l-Maltin meta nixtiequ nfehmu lil xi ħadd min it-tali persuna, ħafna drabi nippruvaw niddiskrivu dik il-persuna kif tiġi minn xi persuni oħra li t-tnejn inkunu nafu. Biex hekk nispjegaw propju dik il-persuna min hi. U hawnhekk l-Evanġelista San Mattew jagħmel xi ħaġa simili. Hawnhekk għandna dak li aħna ngħidulu il-ġeneoloġija jew l-arblu tar-razza ta' Ġesu. Għaliex għax San Mattew hawnhekk irid jurina minu Ġesu. U jagħmel hekk bil-jurina li Ġesu ġej minn nisel irjali, ġej minn nisel ta' David, David li kien is-sultan. Għalhekk irid jurina li Ġesu wkoll huwa sultan. Ġesu huwa is-sultan li kulħadd kien qiegħed jistenna. Dan naraw anki propju il-weda li ssir anki fl-ewwel qari. Wieħed mill-aħħar kapitli mill-ktieb tal-Ġenesi fejn għandna lil Ġakob li fuq is-sodda tal-mewt issejjaħ lil uliedu kollha u jgħidilhom illi wieħed minn fost uliedu Ġuda għad ikollu għad isaltan, għad isaltan bil-qawwa, issemmi hawnhekk bħal iljun, u għad ikollu xettru li ma jħodulu ħadd. Jiġifieri jkollu qawwa, ikollu qawwa li ħadd ma jista' jħodulu, qawwa li ma tispiċċa qatt. Jien naħseb illi l-Evanġil tal-lum, speċjalment f'dan iż-żmien tal-Avvent, lilna jista' ikun ta' kliem ta' faraġ kbir għalina. Għax ħafna drabi naraw ħafna affarijiet qegħdin jinbidlu tant malajr qudiemna.
naraw il-ħajja tinbidel pass imaġġel, ħafna valuri li l-ħin kollu qegħdin jinbidlu, realtajiet madwarna li jippruvaw jesprimu il-poter tagħhom b'xi mod jew ieħor. Imma hawnhekk għandna xi ħaġa li se tibqa' dejjem, u din ix-xi ħaġa hija s-saltna li se jġib Ġesu. Ġesu li ġie fid-dinja fi żmien ta' l-Avvent. Dan iż-żmien tal-Avvent qiegħed hawnhekk biex ifakkarna li s-saltna tal-mulej hija s-saltna li ġġib il-ġustizzja mhux bil-ġlied imma billi tbiddel il-qalb ta' kull persuna. Permezz tal-ħnina li ġib Ġesu, il-ġustizzja is-saltan. U għalhekk anki dak li qrajna anki fis-salm tal-lum, illi l-imsejknin jerġgħu jieħdu r-ruħ. U mbagħad hemm xi ħaġa oħra li rridu niftakru anki f'dawn il-ħafna ismijiet li semmejna fl-arblu tar-razza ta' Ġesu. Hawnhekk fost l-antenati ta' Ġesu hawn ukoll 4 nisa. L-ewwel nett mhux soltu li nsibu l-ismijiet ta' nisa f'ġenealoġiji bħal dawn, imma hawnhekk jissemmew. U apparti minn hekk dawn in-nisa huma nisa li ma kinux ta' niselludi, kienu ġentili. U apparti minn hekk ħafna minnhom ma kellhomx xi ħajja eżemplari. Madankollu Ġesu ma jistħix juri li hu ġej minn din ir-razza wkoll. Fi kliem ieħor Ġesu jiġi u jinkarna ruħu propju fil-familji tagħna. Il-familji tagħna fejn hemm is-sabiħ u fejn hemm inqas sabiħ. Aħna wkoll fejn għandna t-tajjeb u fejn għandna dak li huwa nqas tajjeb. U għalhekk li aħna matul dan iż-żmien tal-Avvent għandna tassew niftħu il-qalb tagħna beraħ biex jiġi Ġesu u jerġa' itina ħajja ġdida biex is-saltna tiegħu tiġi u jista' isaltan fil-ħajja tagħna u madwarna wkoll. Jew nitolbu lil mulej biex jagħtina din il-grazzja li aħna nilqawh fostna u nilqawh ukoll fil-ħajja ta' madwarna. Jifirħu s-smowiet u titenna l-art biex Alla tagħna ġej biex isalva l-fqajrin tiegħu. Bil-ferħ tan-nies ġusti li jistennew il-miġja tiegħu inresqu qudiemu dawn it-talbit tagħna fil-waqt li ntennu ejja salvana mulej. Flimkien, ejja salvana mulej. Għall-Knisja biex ikollha l-kuraġġ li twarrab is-sigurtà u l-għana li xekkluha fix-xhieda li tagħti lill-ibnek Ġesu il-feddej tal-fqajrin. Flimkien, ejja salvana mulej. Għall-poplu ludi li lilu saru il-wediet ta' patt ta' salvazzjoni biex jasal għall-arfin tal-verità sħiħa tal-bxara messianika tiegħek. Flimkien, ejja salvana mulej. Għall-bnedmin li jsofru inġustizzja u moħqrija biex jiġu rispettati id-dinjità u d-drittijiet tagħhom. Flimkien, ejja salvana mulej. Għalina biex nikbru fil-fidi li waħedha tista' tiġġustifikana quddiemek li ġej biex issalvana. Flimkien, ejja salvana mulej. Issa nitolbu wkoll għal dawk kollha li għaddejjin minn xi żmien diffiċli minħabba xi raġuni jew oħra, speċjalment minħabba din il-pandemija, dawk kollha li qegħdin isofru jew fiżikament jew mentalment jew forsi anki ekonomikament, kif ukoll għal dawk kollha li qegħdin jieħdu ħsieb persuni li qegħdin ibatu f'din is-sitwazzjoni b'mod partikolari it-tobba u n-nurses kif ukoll dawk kollha li jaqsmu fil-qasam tas-saħħa. Nitolbu. Ejja salvana mulej. Fis-skit ta' qalbna ejjew nresqu wkoll it-talb personali tagħna. O erf li ġej mill-aktar qoli u li tmexxi kollox bil-qawwa u t-tiba tiegħek. Ejja biex tallimna t-triq tal-ħajja ta' dejjem, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
U tiegħu nitolbu sabiex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qaddes mulej l-offerti tal-Knisja tiegħek u għatina li b'dawn il-misteri Quddiesa ikun jistħoqilna nwettqu b'ħobbs is-sema, nitwettqu b'ħobbs is-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nirringrazzjaw lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew li nroddulek ħajr u nerfgħu lejk innu ta' barka u tifħir. O Alla Missier ta' seta' bla qies, bidu u tmiem ta' kollox. Int ħabbartinna l-jum u s-sija meta Kristu ibnek u situ u l-imħallef tal-istorja qatt jidher ġej fuq is-sħaba tas-sema, imlibbes bil-qawwa u sbuħija. F'dak il-jum ta' seb u ta' biża' tejb is-sura ta' din id-dinja u jkun hemm sema ġdid u art ġdida. Għalissa u jiġi jiltaqa' magħna f'kull bniedem u f'kull żmien sabiex aħna nilqgħuh bil-fidi u bl-imħabba nagħtu xhieda tat-tama ħienja u tas-saltna tiegħu. Fl-istennija tal-aħħar miġja tiegħu flimkien mal-anġeli u l-qaddisin bleħen wieħed nannu l-innu tal-glorja tiegħek u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Ożanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Ożanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħel qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li neħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph il-qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin imqazza Alla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħru kun sebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
U issa flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna bl-ikel tas-sema, nitolbuk o Alla li tista' kollox biex timlina bix-xewqa li quddiem Kristu ibnek li ġej inkunu niddu bħal imsiebaħ kollha dawl mixewla mill-Ispirtu Qaddis tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Inmulej magħkom. U miegħek ukoll.
U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħaj lil-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Alla tagħna smat talb tagħna eħlesejna u qafmana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu u s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti jomna, għalik jismat talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Hu l-ġena l-erweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħinina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma nafru li minnu ħati għalina. La daħannix fi tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmija, kien birkanti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmija, kien birkanti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmija, kien birkanti fost nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkanti fost nisa umbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkanti fost nisa umbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkanti fost nisa umbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkanti fost nisa umbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkanti fost nisa umbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkanti fost nisa umbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkanti fost nisa umbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti jomna, għalik jismat talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġena l-erweħ kollha,
speċjal minn dawk li aktar l-għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgħda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubitna bħalma nafru li minnu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġena l-erweħ kollha, speċjal minn dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejjaħ għall-indima. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgħda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minnu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Hu l-ġena l-erweħ kollha, speċjal minn dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun trid int kif fis-sema għda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubitna palma nafru l-minu ħati għalina la daħanix fit tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-erweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-għajt. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema għda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, palma nafru l-minu ħati għalina, la daħanix fit tiġrib, iżdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om ta' ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu, għaliex aħna turfunati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mal-avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jekk fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, għadaħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. jistruħu huma fis-sliem. Amen. Litanija tal-Madonna, mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btagħna. Missier Eternalla, Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Enna lina. Spiritu Qaddis Alla, Enna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed, Enna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Om Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja talla, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kowkba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tar-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, Affrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, Enna lina.
itlob għalina Quddieshom Alla. biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu, o Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Infaħru lil Alla flimkien. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marja Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Min jixtieq jgħin li l-Knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà b'mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21 24 12 81 għal aktar dettalji. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dawk kollha fil-bżonn. Insellmilkom.